Ġit prezentata fil-Parlament il-mozzjoni firmata mill tal partit Nazjonalista Bernard Grek fl-imkien ma' deputati Robert Kutajjar, Jerome Karwana Karola Kulina u Stanley Zammit, fej ġi propost il prim ministru jaħtar bord ta' inkjesta dwar il-mewt ta' Zazoha Jean Paul Sofia, bord il-li kuna l-kollox mill-gvern u mill-istituzjonijiet kollha l oħra kol il partit Nazjonalista spiega li dan għandu jseħ sabiex jiġi ċertat jekk l-autoritajiet u l istituzzjonijiet ta' pajizna, l ta' biex l-ħajja ta' kif ukoll. Jekk l-autoritajiet ta' pajizna setaw xħadu l-mizuri, inizjattivi u għazzjonijiet il-li biom setet ġiet evitata din traċedja. Partijt nazjonalista nsista il-li l għandu l-obligu il-li hu l-mizuri kolla neċessarji sabiex jissalva gwardi ħajja ta' ċittadini mal-tinu